Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Lili u Franz Tewma. Jew eżies anke wkoll inkomplu l-bieraħ ċelebrajna il-jum tal-morda mad-dinja kollha. Inkomplu nitolbu għal-morda tagħna, dak kollha li qegħdin fl-isptarijiet tagħna. Fil-waqt li nħejju ruħna għall-laqgħa mal-mulej, it-tabib, dak li jfejjaq ir-ruħ u l-ġisem, ejjew nitolbu maħfra għal ħtiejietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej, ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha, għax hi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. Is-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-mulej Alla u qal lill-mara: tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien? U l-mara wieġbet lis-serb: mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas ma għandkom tmissuh, inkella tmutu. U s-serb qal lill-mara: le żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tiklu minnu jinfetħu għajnejkom u ssiru bħala Allad li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba għall-ikel u tiġbdek fil-għajn u s-siġra tħajrek biex tikseb id-den u ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll iż-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebħu li kienu għerja u ħietu weraq tat-tin u għamlu iħżma. U semmew ħoss il-mulej Alla jitlajja fil-ġnien għaż-żiffa tal-jum u nħbew Adam u martu miwiċċ il-mulej Alla qalb is-siġar tal-ġnien. Il-kelma tal-mulej. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu d-dnub tiegħu mistur. Ħini l-bniedem li jibda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirtli l-ħażen tad-dnub tiegħi. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura. Għalhekk kull min hu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket jekk ifuru l-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura. Int kien għalija mit-taħbit ħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura. Alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu il-kelma ta' ibnek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilea fil-mħawi tad-Dekapoli. U ġabulu wieħed trux u imbikkem
u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subaj f'widnejh u meslu il-sinu bir-rieq tiegħu. Imbagħad refajnajh lejn is-sema, tniet tgħidha u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit ta' l-sinu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh u mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidlu kollox għamil tajjeb, jagħti jismieħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej. Importanti jeżjes li il-qari naraw kemm l-ewwel qari jitfa' dejjem dawl fuq il-Vanġelu. Hekk hija maġuna il-liturġija, mhumiex lezzjonijiet magħżulin bl-addoċċ. U fl-ewwel qari x'rajna? L-ewwel qari rajna li Eva u Adam jew aħjar il-bniedem meta jiżbalja, meta hu jaqta' ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Eva tagħti widen tisma' il-kelma tas-serb tal-qarrieq u tagħlaq widnejja għall-kelma li qalilhom Alla. U x'tabxejn rajna hawnhekk il-Vanġelu, Ġesu jagħti ismieħ u imbagħad il-kelma lil dan ir-raġel trux u imbikkem. San Pawl jgħidilna il-fidi tiġi mis-smieħ. Ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla tikber u tissaħħaħ minn kemm jien nagħti widen nisma' il-kelma ta' Alla. Imbagħad inkun nista' infaħru għalhekk Ġesu l-ewwel li jagħti is-smieħ imbagħad jagħti l-kelma lil dan il-bniedem trux u imbikkem biex jurina wkoll dak li huwa lest li jagħmel lili u lilek fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Ejjew nitolbu din il-grazzja lill-mulej, partikolarment aħna li qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija, il-mara li widnejja kienu miftuħa beraħ għall-kelma ta' Alla. Il-kontrarju ta' Eva. Eva twarrab il-kelma ta' Alla, Marija tilqa l-kelma ta' Alla u ssawwara fi ħdana. Jalla din il-kelma li aħna nisimgħu ta' kuljum fil-quddiesa ikollha l-qawwa li tifforma ruħha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jehuti jeżjes nerfgħu għajnejna lejn il-mulej Alla u li tagħna din il-grazzja li nisemgħu kelmtu u nfaħruh ejjew nrisqulu it-talbiet tagħna. Jitolbuk mulej sabiex il-poplu Nisrani jitwettaq bl-emejjel tas-saċerdozju profetiku u reali li jirċieva fil-Magħmudija. Nitolbu sabiex dak kollha li għandhom xi seta' fis-soċjetà jagħtu widen għal kull bniedem u jirrispettawh bħala don ta' Alla għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu sabiex il-ġenituri li għandhom ulied b'diżabilità jgħixu bi fidi il-missjoni li Alla fdalhom f'idejhom. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tagħmel mill-familji tagħna il-post ta' smieħ tal-kelma ta' Alla. Nitolbu. Fiskiet, inresqu it-talbiet tagħna partikolarment nitolbu l-għajnuna ta' Alla fuq il-morda
u l-dak kollha li jduru bija. U Alla, int ħlaqt kollox tajjeb, tħalli qatt li jidnub ibedna minn kentek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbejt tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-ora tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni,
u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. U Alla, inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Atina li jinkunu il-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja. Bi Kristu sjedna. Jew ngħidu tlieta Famarijiet kif talbitna l-Madonna ta' Pinu u impoġġu taħt il-ħarsin tagħha lill-familji tagħna, partikolarment dawk li fihom hemm il-mart jew id-tbatija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.